Matul il-jum tal-ħadd fit-trakka tal-karting ta' Ħalfar se jkun qed jittella l-Kampjonat Nazzjonali tal-Karting fejn iż-żewġ klabs lokali tal-karting Island Karting Club Malta u Karting Club Malta taħt il-gwida tal-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport għall-ewwel darba se jkunu qed titellaw dan il-kampjonat. Net News issib filgħodu żar it-trakka tal-karting fejn ħall-kummenti tal-Viċi Segretarju tal-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport Oliver Attard. Li ħajjiġri propju inti meta suppost ikollok kampjonat nazzjonali ħafna drabi jkollok żewġ klabs jew ġieli anke iktar li jingħaqdu biex jagħmlu kampjonat nazzjonali. Li se jiġri huwa żewġ klabs l-Island Karting Club Malta u l-Karting Club Malta jingħaqdu biex jagħmlu kampjonat nazzjonali. Meta jiġri hekk imbagħad tieħu over il-federazzjoni li tmexxi l-kampjonati. Jkun hemm rappreżentanti taż-żewġ klabs, però bħal uffiċjal u l-maniġjar tal-kampjonati ikollhom il-federazzjoni. Peress li Malta ma tantx għandna dixxilpini li hawn żewġ klabs, jekk għandek Quarta Mil klab wieħed, Hill Climb klab wieħed. Il-karting huwa l-unika dixxilpina li hawn żewġ klabs u rnexxina nġibuhom flimkien biex jagħmlu dan il-kampjonat. L-attività tal-ħadd se tara aktar minn 60 sewwieq li se jkunu qed jieħdu sehem f'dan il-kampjonat fejn se jkun qed iservi ta' preparazzjoni għas-sewwieqa Maltin li fil-futur se jkunu qed jikkompetu f'kompetizzjonijiet internazzjonali.